u jaħdem fuq ir-restawr ta' statwa isib statwa oħra ġo fiha. Net News tkellem Andrew Buġejja fejn spjegalna kif waqt li kien qed jirrestawra Sett Anġli għamel skoperta mhux daqstant tas-soltu. Dawn huma wieħed mill-paranġli li skoprejna li kienu ġo statwi ġo anġli oħrajn. Proċess twil, sakemm tqaxru mill-istatwi il-figuri li kien hemm fuqhom. Statwi li huma maħdum minn ġeleċċe, antiki ħafna, qed nippruvaw li għalmenu mill-mitluf nieħdu li nistgħu li nerġgħu kista jkun intuhom il-ħajja li kienu fl-oriġinalità tagħhom. Mhix faċli kif qed ngħidlek il proċess huwa twil, però on the whole huwa sodisfazzjon meta taraħ lest. Andrew Buġejja għalilna li f'każi bħal dan u jkellem lil min ikun ikkummissjona r-restawr tal-istatwa sabiex jarek iriduh xi kompli bit-tindif tal-istatwa biex jinkixef dik li hemm taħta jew le. Ir-restawratur kellimna wkoll dwar fiex jikkonsisti x-xogħol tiegħu. Ix-xogħol tiegħi peress li jiena konness mal-festi ikolli ħafna qosma ta' xogħlijiet. Statwi ġodda, statwi ta' restawr, pavaljuni, disini, pitturi. Imbagħad għandi l-ġimgħa kbira u l-iktar li toħod li ħin li tista' tgħid nibdiha minn Settembru. Andrew għalilna li din is-sena ħadem id-99 statwa tiegħu tal-ġimgħa l-kbira u kif qed jippjana li l-qlieħ tal-100 statwa jmur kollu għal Puttinu Cares. Buġejja spjegalna kif dan iż-żmien tas-sena u l-aktar żmien impenjattiv għalih għax jirrikjedi ħafna ħidma minħabba li l-istaġun tal-festi jkun fl-aqwa tiegħu. Mistoqsi dwar x'inhi l-akbar biċċa xogħol li jagħmel u li qiegħda l-aktar għall-qalbu, Andrew wieġeb li għalkemm ix-xogħlijiet kollu mal-qalbu, xogħol li għandu x'jaqsam mal-ġimgħa l-kbira dejjem jaħdem għalih b'aktar passjoni.